Sena oħra fejn it-tradizzjoni annwali ta' donazzjoni mir-reffija mġarrin kellha titħassar kif il-festi kollha ġew ridotti fid-dawl tal-pandemija. Iżda l-istess reffija ddeċidew li xorta jgħinu lil parroċċja tal-qalbhom billi jagħtu donazzjoni ta' 10,000 euro. Id-donazzjoni saret fil-Knisja tal-Imġar dedikata l Santa Marija propju wara tqarbin minn tnejn mir-reffija. Net News tkellem ma' wieħed mid-donaturi Wistin Vella li għalinna għaliex ħass li flimkien ma' oħrajn kellu jgħin il-parroċċja propju fl-okkażjoni tal-100 tal-vara titolari. Xi tfisser għalik? Ħafna. Qabel ma ħriġniex l-istatwa, inna sentejn imma dis-sena fetlilna nagħmlu ġabra oħra u ħantu 10,000 euro l-kappella għall-Knisja għall-bżonnijiet tagħha tal-parroċċja. L-Imġar ilhom isommu tradizzjoni unika fil-festa ta' Santa Marija, tradizzjoni li tmur lura għal Awwissu tal-1923 u li soltu sseħħ mat-tokki ta' nofsinhar ta' jum il-festa quddiem folla enormi. Is-somma mogħtija mistennija li tmur kemm fl-għajnuna għal dawk fil-bżonn u anki biex jittaffew l-ispejjeż pastorali tal-Knisja.